bejkom, jiena Nicolin Sagona, kuratriċi fil-Mużewijiet bis-Siti Għawdex. Illum se nkellimkom dwar waħda mix-xogħlijiet l-iktar favoriti tiegħi fil-kollezzjonijiet f'Għawdex li hija watercolor mill-artist Ingliż Edward Lear. Edward Lear huwa wieħed mill-iktar artisti favoriti tiegħi tas-seklu 17. Dak iż-żmien kienu ħafna vjaġġaturi li kienu jivvjaġġaw lejn il-Mediterran fosthom Edward Lear u li jaffaxxinani l-aktar huma id-djarji li ħallewna li jagħtu narrattiva sabiħa immens tal-postijiet li żaru, però iktar minn hekk huma l-iskizzi u d-disinji ta' ħafna lokalitajiet għawċin li penġew peress li l-pajsaġġ għawċi kien isaħħarhom biż-sbuħija tiegħu. Din it-tpinġija hija akkwist riċenti ħafna fil-kollezzjoni nazzjonali. Xtrajnija minn Irkant Internazzjonali is-sena li għaddiet. Fil-fatt issa għandna b'kollox 5 veduti ta' Għawdex minn dan l-artist. Din hija l-5 waħda. Edward Lear żar il-Gżira Għawċija għal 8 ijiem sħaħ fl-1866 bejn is-16 ta' Marzu u t-23 ta' Marzu. U f'dawk it-8 ijiem nistgħu kważi ngħidu b'ċertezza li dan mexa madwar il-gżira kollha għax ħallilna rakkonti dettaljati immens ta' dawn il-mixjiet li kien jagħmel u fejn kien jieqaf ipinġi. U saħansitra t-tpinġijiet tiegħu huma nnumerati. U għalhekk b'dan il-mod wieħed jista' kważi joħroġ mappa tal-mixjiet kollha ta' Lear tul dawn it-8 ijiem. Din issa hija l-ikbar tpinġija li għandna mill-5 veduti ta' Lear ta' Għawdex. Hija mpinġija fuq karta griża. Importanti ngħidu li l-artist on location kien ipinġi bil-lapes. U mbagħad x'in imur lura jew fil-lukanda fejn kien joqgħod jew inkella meta jkun lura d-dar, kien jgħaddi l-lapes pinna irqiqa bil-linka kannella skura. U mbagħad kien jagħti il-washes bil-watercolor, il-kulur, u mbagħad għandek il-highlighting bil-gwax abjad. Hawnhekk tidher il-lokalità tar-Rabat meta nħarsu lejn ir-Rabat min-naħa ta' Sannat. Ġifieri għandek l-akwadott fil-bot, l-olja tal-Ġordan, l-olja ta' Gelmus, u mbagħad għandek iċ-ċittadella. Is-swar taċ-ċittadella interessanti li Lear kien ixebbaħhom mal-Akropolis f'Ateni. U din jirrepetija kemm il-darba meta kien Għawdex fid-djarji tiegħu. Ta' min isemmi wkoll dawk li nsejħulhom color notes. L-artist kien jikteb xi notamenti dwar il-kuluri li kien qed jara quddiem għajnejh. Pereżempju Crimson Clover. Hawnhekk qegħdin Marzu, jiġifieri ir-raba l-għeliq kienu tista' tgħid ħafna minnhom mimlija bis-silla. U dak il-kulur aħmar sabiħ tas-silla l-artist rid jieħu notament tiegħu biex imbagħad x'in imur lura ikun jista' jiftakar il-kuluri li ra u jagħmel il-wash bil-watercolor. Din it-tpinġija nnumerata numru 203. Fil-kollezzjoni għandna it-tpinġija numru 200 li turi veduta ta' Xlendi. Nafu wkoll ovvjament mid-djarji li filgħodu malli telaq mir-Rabat fejn kien joqgħod, niżel mit-triq tal-Għajn mill-Fontana, penġa il-Gran Fontana, u mbagħad penġa x-Xlendi. Nistgħu kważi ngħidu biċ-ċert li mix-Xlendi tela' min-naħa tal-irdumijiet tas-Sanab. Mbagħad jirrakkonta wkoll kif kien ħafna riħ u n-naħa ta' ċenċ ma ħallihx joqgħod bil-qiegħda bi kwietu jpinġi, niżel lejn triq Sannat u hemmhekk poġġa bil-qiegħda waqt inżul ix-xemx ipinġi din il-veduta tar-Rabat. Edward Lear kien wieħed minn ħafna vjaġġaturi li ġew fil-Mediterran fis-seklu 17. Kienet kważi saret moda li ħafna Ewropej, speċjalment in-nobli, kienu jmorru fuq tur tal-Mediterran
biex iżuru postijiet ta' interess, speċjalment postijiet arkeoloġiċi. Din kienet xi ħaġa li bdiet ftit tas-sekli qabel dak li nsejħulu il-Grand Tour. Edward Lear kien jivvjaġġa anka biex jitlaq mill-klima kis ħammens tal-Ingilterra u kien jippreferi li fix-xitwa jiġi x'imkien fil-Mediterran. Il-vista ta' Lear f'Għawdex hija waħda speċjali ħafna għax tant saħru il-pajsaġġ Għawċi li fil-kitbiet tiegħu lill-ħbieb tiegħu fl-ittri insibu miktub li tant kien eċitat, tant rasbuħija madwaru fuq din il-gżira li saħansitra ivvinta żewġ kelmiet ġodda bl-Ingliż, Pomskizilius and Gromfibris.